L-espert finanzjarju u ekonomista Alfred Mifsud jitkellem ma' News dwar l-aspettattiva li kien hawn l-investiment mill-kumpanija Brasiljana li ħabbar il-Prim Ministru Lorenz Gonzi fi frar li għadda. Jgħid li dawn l-aspettattivi ma ntlaħqux għaliex fil-waqt li Lorenz Gonzi tal-impressjoni li kien ġejx investiment barrani fuq l-istess skala tal-Lufthansa Technik, fil-verità wasal uffiċċju berba' minn nies. Tajjeb li jiġu, jalla jiġu eluf minnhom daw, ma jfissirx li kull waħda li tiġi mmorru f'dibejt u ngħidu wara x'investiment ġej, ġifieri għax ovvjament jekk tieħdu f'każ partikolari wieħed ikun investiment żgħir ħafna li jħaddem ftit nies ħafna, ġifieri naħseb din hija xi ħaġa li kien hemm aspettattiva kbira fiha u din l-aspettattiva ma ġratx. Mifsud jitkellem dwar l-effetti li jħallu kumpaniji bħal dik Brażiljana fuq l-ekonomija tal-pajjiż. Kumpanija waħda ta' natur li tħaddem 4 nies tħalli effett żgħir ħafna għaliex bażikament il-value added li jkun hawn hija l-pagi li tħaddem fil-4 nies bija ma jsirx aktar affarijiet. Mhux bħal meta pereżempju Lufthansa Technik, apparti li tħaddem ħafna nies, tieħu ħafna kuntratt internazzjonali, jiġu hawn ikun hemm il-profitti, fuq il-profitti jitħallsu t-taxxi, probabbilment tixtri ħafna servizzi mingħand kumpaniji oħrajn lokali, apparti avukati, awdituri u x'nafin, u allura dawk ħallu ħafna ġid. Jesprimi wkoll l-opinjoni tiegħu dwar il-fatt li l-Prim Ministru wara d-dibattitu mal-kap tal-Oppożizzjoni beda jaħrab milli qed tweġiba għal mistoqsijiet li kienu qed isirulu mill-mezzi tax-xandir. Naħseb il-fatt li l-Prim Ministru donnu prova anke jiġbed saqaj il-kap tal-Oppożizzjoni kif ġiet investiment bħal dan u ma tafx bih ilu hawn sena int. U issa qed jirriżulta li da huwa investiment insinifikanti. Naħseb li qed jipprova ma jgħid xejn biex il-biċċa tintesa' u tmut waħedha.